L-imħallef irtirat Tony Abela nħatar kummissarju għall-standards fil-ġudikatura, funzjoni kruċjali li se tinvestiga u tistħareġ każijiet ta' abbuż ilmenti mill-pubbliku kif ukoll l-effiċjenza tal-ġudikatura. Momenti wara li ħal ġurament tal-ħatra mill-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta, il-Kummissarju Abela għaljem 3 kwalitajiet neċessarji u kruċjali għal qadi ta' din il-kariga. L-ewwel kwalità hija l-integrità. Li inti ħadd ma jista' jippunta lejk, li m'intix onest, jew kellha li qiegħed tipprova tavvanza l-interessi personali tiegħek, jew kellha b'xi mod tkun imċappas f'xi ħaġa li hija illeċita. Mbagħad hemm il-manjamità, jiġifieri li inti tkun ħanin, li tfisser li tkun ħanin u li tipprova tifhem fejn u min qiegħed fl-isball. Mbagħad hemm il-fermezza tad-deċiżjoni, illi meta inti tkun tkellimt ma' bniedem femtu li hemm bżonn jirranġa hemm, jew hemm xi ħaġa nieqsa jrid jimliha, jrid jara kif ħajamel biex jaqbad it-triq li fil-fema tiegħi tkun korretta. U qal li fejn membru tal-ġudikatura jippersisti kollu jieħu passi u jafżal il-Kummissarju għall-Ġustizzja. L-imħallef irtirat qal li issa se jkun qed jiffoka fuq l-arfin pubbliku tal-kariga biex bekk fi kliemu ħadd ma juża bħala arma biex jimmina lin-nies. Il-Prim Ministru Robert Abela iddeskriva l-erba' bħala jum storiku għax qal li dan il-pass se jwassal għat-tisħiħ tal-ġudikatura u fakar li kienet il-ġudikatura nnifisha li talbet biex titwaqqaf din il-kariga esprima d-diżappunt li fi żvolta illi deskriva bħala straordinarja, l-oppożizzjoni ma vvutax favur emendi kostituzzjonali li proponew it-twaqqif tal-kariga ta' kummissarju għall-standards fil-ġudikatura. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li din il-kariga tfisser li fejn qabel in-nies kellhom rimedju li jew imorru għand il-Prim Imħallef jew għand il-Ministru tal-Ġustizzja biex jirrapportaw komportament ta' nuqqas ta' etika tal-membri tal-ġudikatura, issa se jingħata rimedju dirett. Huwa qal li apparti din il-kariga l-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja ġurnat il-kodiċi ta' etika. Dr. Attard qal li dan se jfisser li se jiżdiedu aktar affarijiet li jkunu mistħarġa fosthom differimenti fit-tul mingħajr ġustifikazzjoni. Anke l-President tar-Repubblika nnotat li kienet il-ġudikatura stess li talbet sabiex titwaqqaf din il-kariga xhieda kompli tajt ta' kemm l-istess ġudikatura ma tiddejjaqx mill-iskrutinju.